L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nixtieq nifirħilkom il-koll għaliex jum il-gradwazzjoni huwa jum ta' ferħ u ta' suċċess għalikom il-koll u għall-Università. Nixtieq ukoll nifraħ magħkom u fl-istess waqt nirringrazzjaw il-Alla ta' dan. Selimlek, Eċċellenza, s-Sinjura Vella wkoll. Preżenza tagħkom hija wkoll sinjal sabiħ għal dawn l-istudenti għaliex flimkien magħhom intom qegħdin tifirħu tawgurawlhom ukoll biex issa it-triq li bdew ikompluha bl-istess spirtu wkoll u bl-istess enerġija li qegħdin fiha llum. U għalhekk nitolbu lil Alla llum qed nagħmlu wkoll it-tifkira ta' San Ġosefat is-Sofu Martri li huwa ta' eżempju għalina kif aħna dejjem ngħixu l-fiti tagħna bla biża' u nistqarruha dejjem b'serenità. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadli ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu li bih imlejt lil San Ġosefat biex taħajtu għall-merħla tiegħek u bit-talb tiegħu qawwina l-istess Spirtu ħalli ma nsibux bitqila li aħna konna toħajjitna l-ħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Merħba. Fl-isem l-Università ta' Malta, jiena Martina Laferla, li ser nigradwa mill-Fakultà tax-Xjenza, nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' radd il-ħajr frum il-gradwazzjoni. Nirringrazzjaw lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor l-Isqof Joseph Galea-Curmi li ġentilment oġbu jaċċetta l-istedina u jiċċelebra l-Ewkaristija tal-lejla. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament, nilqgħu fostna lill-Eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella u s-Sinjura Vella, ir-Rettur, il-Pro-Retturi, il-Korp Akademiku u fl-aħħar mhux l-inqas nilqa' lilkom sħabi li ser nigradwaw mill-Fakultà tal-Arti, mill-Fakultà tal-Edukazzjoni, mill-Fakultà tal-Inġinerija, mill-Fakultà tal-Liġi, mill-Fakultà tax-Xjenza, mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni, mill-Fakultà tal-Medja u x-Xjenzi, mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà u mill-Fakultà tat-Teoloġija. Illum qegħdin hawn biex kemm bħala individwi kif ukoll bħala grupp ta' gradwanti mill-Università ta' Malta nirringrazzjaw lil mulej tal-għajnuna li tagħna f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna. F'din il-ġurnata ta' ċelebrazzjoni niftakru wkoll fl-istudenti u l-istaff li m'għadhomx magħna. Bħalma kulħadd jaf, kienu bosta dawk l-esperjenzi li b'taħlita ta' emozzjonijiet differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk għal din l-Ewkaristija ta' radd il-ħajr. Għalhekk ejjew flimkien ninaqdu quddiem il-mulej biex nirringrazzjawh ta' dan is-suċċess li ksibna, ta' kull ma għamel magħna matul dawn is-snin u biex dejjem ikun magħna fil-vjaġġ li kull wieħed u waħda minna imsejħin għalih. We would like to add a hearty welcome to our English-speaking graduate colleagues. Welcome to the celebration of Thanksgiving on the much-awaited day of our graduation. Today may be considered as the link
between 2 points in our life of one continuous journey. May we take the opportunity to celebrate all we have achieved till now and thank God for this, and also seek His guidance for the path ahead. L-ewwel qari ser jinqara minn Dr. Colin Kalleja, id-dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni. Is-salm ser jinqara minn Ryan Haber li se jiggradwa mill-Fakultà tal-Arti. Il-Vanġelu ser jixxandar mid-Djaknu Reverend Osmar Baldacchino li wkoll ser jiggradwa mill-Fakultà tat-Teoloġija. It-talbiet tal-komunità ser jitresqu quddiem il-mulej f'isimna minn Emma Fenek mill-Fakultà tal-Inġinerija, Daniel Magro mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni, Merri Kallef mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà, Chris Baldacchino mill-Fakultà tax-Xjenza u Wen Farrugia mill-Fakultà tal-Liġi. L-offerti ser jittellaw f'isimna minn Mirja Mazzopardi mill-Fakultà tat-Teoloġija, Zoe Louise Gatt mill-Fakultà tal-Medja u x-Xjenzi, Sean Gabriel Azzopardi mill-Fakultà tal-Liġi, kif ukoll Emma Boħaġar mill-Fakultà tal-Edukazzjoni. It-talba ta' wara tqarbin ser tintalab minn Gilin Kalmilleri mill-Fakultà tat-Teoloġija. Nixtieq ninformawkom li din il-quddies qiegħda mxandra diretta fuq l-internet. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Alla ħalaq il-bniedem biex jgħix għal dejjem, għax għamlu ġbija tal-eternità tiegħu. Minħabba lejra tax-xitan li l-mew daħlet fid-dinja, huma dawk li jimxu warajh li tuquha. Imma l-erwieħ tat-tajbin huma f'idejn Alla, u ebda turment ma jmisshom. F'għajnejn dawk li ma jemmnux qishom mejtin għal kollox. Il-mew tagħhom hi meqjusa bħal erda, qishom sefgħu fix-xejn għax twarbu minnha. Iżda huma jinsabu fis-sliem. Għalkemm f'għajnejn l-bniedem qishom ħadu xi kastig, it-tama tagħhom il-milja ta' ħajja bla tmiem. Żgħira kienet it-tbatija tagħhom, imma kbira il-barka li ħadu. Alla għaddihom mill-prova u sab li jistħoqilhom ikunu miegħu. Bħalma d-deb jgħadduh min-nar, hekk hu għaddihom u bħal vittma ta' sagrifiċċju laqahom. Issa, fi żmien tal-ġudizzju, jitlifsu bid-dija u bħal xrar tan-nar jiġri fuq it-tiben jaqbad, hekk ilaqqu. Min nazzjonijiet jagħmlu ġudizzju u l-poplu jaħkmu u l-popli jaħkmu u Alla jkun is-sit tagħhom għal dejjem. Dawk li jittamaw fih jarfu l-verità u dawk li huma fidili lejh jgħixu miegħu fl-imħabba. Hemm grazzja u ħniena kbira għal dawk li Alla għażel għalih. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Flimkien kull ħin inbirek il-mulej. Kull ħin inbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Kull ħin inbirek il-mulej. Għajnejn il-mulej huma fuq il-ġusti u id-dnejħ għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej kontra l-ħżiena biex iħassar minn fuq l-art tifkirithom. Kull ħin inbirek il-mulej. Araw, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu.
biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jħallihom jgħixu fi żmien il-ġuħ. Kull ħin inbirek il-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel dan li qed ngħid jien isir jixbaħ il-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widien għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx dak li qed ngħid jien isir jixbaħ lill-bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jum il-gradwazzjoni huwa jum li fih niċċelebraw is-suċċess. Intom illum bir-raġun qed tiċċelebraw u aħna lkoll magħkom għax wasaltu fit-tmiem l-istudji tagħkom b'suċċess. Għandkom għal xiex tifirħu. Dan is-suċċess ma ġiex waħdu imma kien frott ta' snin ta' studju, kultant ta' żmien diffiċli ta' ostakli li żgur iltqajtu magħhom u li libtu biex tajtu taslu sa tmiem. U ma' ħafna dawk il-persuni li għandkom tirringrazzjaw ta' dan is-suċċess tagħkom f'jum il-gradwazzjoni. Hawnhekk aħna fil-Konkatidral flimkien qed ngħidu grazzi lil Alla għax nemnu li minnu jiġina kull ġid f'ħajjitna u li kien magħkom tul is-snin tal-studju. Għalhekk tlabna fis-san kull ħin imbierek il-mulej. Miegħu qed nuru wkoll il-gratitudni lejn l-edukaturi, l-istaff kollu fl-Università u koll lejn dawk kollha li mxew magħkom tul is-snin. Il-ġenituri, il-familja, l-ħbieb, il-koll biex tajtu taslu għal dan il-jum tal-gradwazzjoni. Flimkien, fil-waqt li tiċċelebraw is-suċċess marbut mal-gradwazzjoni, nixtieq nawguralkom li l-ħajja tagħkom kollha tkun suċċess. Li intom tarfu kif tistgħu tibnu fuq is-suċċess ta' tmiem l-istudji biex ikolkom ħajja ta' suċċess. Il-kelma ta' Ġesu li smajna fl-Evanġelju turina sewwa sew kif nagħmlu suċċess b'ħajjitna. Ġesu jqabbel lil min jibni fuq il-blat ma' min jibni fuq ir-ramel. U jgħid li min jisma' kliemu jgħixu f'ħajtu ikun jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat
Meta niżlet ix-xita ġew il-widien għamu l-irwiefen isullum u ħabtu fuq dik id-dar ma ġarfuwiex għax kellha s-sisin tagħha fis-sod. Jgħid ukoll li min jisma' kliemu u ma jagħmlux isir jiġbaħ il min jibni dar fuq ir-ramel. U meta tqum għal tempata kbira, tiġġarraf u tinqeret għax ma tkunx mibnija fis-sod. Nixtieqkom li tirriflettu fuq kif tistgħu tibnu tassew fuq sisin sodi. Ikun jiswilkom ħafna ta' ġid jekk issa fi żmien tal-gradwazzjoni intom tieqfu tirriflettu bis-serjetà fejn qegħdin dawn is-sisin sodi. Fejn qegħdin dawn il-valuri li għandhom imexxukom fil-ħajja. U minn kliem Ġesu joħorġu tant valuri sbieħ li jgħinukom tqiegħdu l-ewwel dak li hu l-aktar importanti u għalhekk jgħinukom tibnu ħajja ta' suċċess. Tkunu qed tibnu fuq il-blat jekk intom tarfu taqdu ir-responsabbiltajiet li jkollkom fil-professjoni tagħkom b'onestà sħiħa. Li tfittxu dejjem dak li hu sewwa u xieraq. U dan ikun kriterju ewlieni fl-għażliet tagħkom. Għalhekk li telbu t-tentazzjoni li tqabblu fejn jaqbel. Jew li tfittxu l-gwadan personali għakkost li tawġu il-prinċipji. Min jgħix hekk jista' jidher minn barra li qed jagħmel suċċess li mixi l-qudiem u jħalli l-oħrajn bla nifs, imma fil-verità ikun qed jibni fuq ir-ramel. Kif fisser tant tajjeb Ġesu, ir-riskju li tiġi mal-tempata waħda u ġġor kollox. L-onestà tgħinek tħares lejn il-flus li tista' taqla mill-professjoni mhux bħala għan fih innifsu, imma bħala mezz. Is-suċċess f'għajnejn Alla mhux kemm tagħmlu flus fil-professjoni tagħkom, imma kemm tagħmlu ġid. Jekk tirkbek ir-reba biex dejjem takkwista aktar, ġej minn fejn ġej idħul, il-flus jispiċċaw jikmandawk flok tikmandhom int. Soċjetà Maltija teħtieġ nies li jarfu jażlu dak li hu sewwa u xieraq, li jaħdmu b'onestà u li jirrifjutaw li jitmexxew mir-reba. Fejn tidħol l-onestà nixtieqkom tiftakru li l-ħażin u ħażin mhux għax tinqabad tagħmlu, jew għax xi ħadd f'daqqa waħda jikxfek, imma xi ħażin fih innifsu. Ukoll jekk jirnexxielek tqarrab ħafna nies fil-ħajja, il-ħażin jibqa' ħażin u fil-fond ta' qalbek taf li dik mhix ħajja ta' suċċess imma ta' rovina. Tkunu qed tibnu fuq il-blat jekk intom tarfu tgħixu l-professjoni tagħkom b'rispett sħiħ lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull persuna u b'sens kbir ta' servizz. Dan għallimna Ġesu li ġie mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Aħna lkoll nafu mill-esperjenza tagħna x'differenza tagħmel meta persuna fil-professjoni tagħha tipprova tgħinek bis-serjetà għax tistmak ta' bniedem. Il-ġentilezza mhijiex sinjal ta' djufija, imma hija sinjal ta' dinjità u ta' umanità. Fil-qadi tal-professjoni tagħkom tħallsux lejn nies ishom kienu biss numri jew oġġetti, imma ħarsu lejhom bħala ġbija ta' Alla b'rispett kbir lejn id-dinjità tagħhom. Ftakru li kull persuna hija għażiża, hi tal-liema razza hi, tal-liema lewn, ir-reliġjon, kull tip ta' diversità oħra, kull persuna għalina hija għażiża.
tkunu qed tibnu fuq il-blat meta intom ma tingħalqux fikom infuskom imma tarfu tagħtu s-sem attiv tagħkom fis-soċjetà Maltija llum. Mulej tagħkom ħafna talenti u intom ġa ħdimtu biex tiżviluppawhom permezz tal-istudju. Jalla tarfu tużaw it-talenti tagħkom bi kreattività għal ġid tas-soċjetà. Bħala żgħażagħ intom għandkom kontribut xtatu mhux biss għas-soċjetà tal-futur, imma wkoll għas-soċjetà tal-lum. U għalhekk użaw l-enerġija taż-żożija tagħkom biex iġibu bidla għall-aħjar. Hemm tant oqsma llum fejn tistgħu tagħmlu differenza. Ħansemmi qasam wieħed li jolqot il-kulħadd, il-qasam tal-ħarsien tal-ambjent. Aħna msejħin biex nipproteġu il-ħolqien ta' Alla għall-ħajja u s-saħħa tagħna u għall-ġenerazzjonijiet futuri. Li nħarsu l-ambjent mill-qerda hi emerġenza f'pajjiżna u intom tistgħu tagħtu kontribut kbir f'dan. Eżiż ħbieb jien nixtieqilkom l-isbaħ u l-aħjar u għalhekk se nitlob il-mulej biex jagħtikom l-għajnuna li teħtieġu, speċjalment fil-mumenti bsin u fl-isfidi tal-ħajja. U nitolbu biex jenkom tibnu ħajjitkom fuq il-blat mhux fuq ir-ramel, ħalli tkun tassew ħajja ta' suċċess. Se nqumu bil-wifqa ħalli nresqu it-talbit tagħna l-Alla u tieżiż iju nitolbu il-barka tal-mulej fuq dawn l-istudenti li ħajgradwaw u jibdew il-ħajja professjonali tagħhom. Nitolbu għal-letturi u l-edukaturi kollha biex irawmu fl-istudenti li jiġu fdati f'idejhom il-valur tal-onestà u responsabilità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu lil mulej biex jgħinna nużaw il-mezzi ta' komunikazzjoni ta' żmienna biex insaħħu relazzjonijiet ta' bejnietna u nibnu dinja iktar inklużiva u ġeneruża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li huma msejħin biex jakkompanjaw lil persuni li jkunu għaddejjin minn mumenti diffiċli u jiddefendu drittijiet tagħhom biex f'kulħadd jaraw il-preżenza ta' Alla li aħna msejħin nitolbu nħobbu u naqdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma involuti fir-riċerka xjentifika biex fit-tfittxija tal-verità jkunu dejjem konxi tar-responsabilità tagħhom li jiddefendu d-dinjità ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti kollha li qed jiggradwaw biex jużaw it-talenti li tagħhom Alla u l-għerf li jirċivew matul dawn is-snin ta' studju biex jaqdu b'responsabilità id-dmirijiet ġodda tagħhom u ma jaqtawx qalbhom quddiem id-diffikultajiet li ħajaffaċċjaw fid-dinja tax-xogħol. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla missier ħalliq ta' kollox ilqa' talb ta' din il-komunità ta' ħbieb li nġabret hawn f'ismek. Għatina bil-grazzja tiegħek dak li ma nistgħux nilħqu bil-ħila tagħna bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf, sewwa bil-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u wettaqna fil-fidi tiegħek li San Joseph astqarra bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Bawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Joseph fatħa l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jiġħed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismuh nar hija mill-glorja tiegħek. Wasalna fl-ora tas-sma. Qaddis tas-sewwint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitlu x-xemsa nżula ssirlek offerta safi. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Biċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi radlek il-ħajr bierek ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tlub glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratt il-ħajn offrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu.
Tolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek ma' San Ġosafat u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. U wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabitjiba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader bis-sirħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sefħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnat, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Obsna ta' kull jum, għatina l-lum, għafrinna t-tubietna, ma naffru minnu ħati għalina, għal-ħannis li tiġri, seħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbu u dej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Għaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja fina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Wart il-tqarbin, insommu, l-ispirtu sabiħ, l-atmosfera, sa jkonna Monsignor Isqof u s-saċerdoti u diaknu iqarbnu propju taħt il-presbiterju u diaknu jinżel fit-tarf tal-Knisja. Grazzi.
from page 14. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior, because he has regarded the lowliness of his handmaid. For behold, henceforth all generations shall call me blessed, because he who is mighty has done great things for me, and holy is his name. And his mercy is from generation to generation on those who fear him. He has shown might with his arm. He has scattered the proud in the conceit of their heart. He has put down the mighty from their thrones, and has exalted the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has given help to Israel, his servant, mindful of his mercy, even as he spoke to our father, to Abraham, and to his posterity forever. Amen. Nitolbu. Atina mulej li din il-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-slim biex fuq l-eżempju ta' San Ġosefat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna l-ġieħu l-għaqda tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.